Klabs adattati għal żgħażagħ tal-età tagħna. Il-Belt Valletta inbidlet u mhux post tajjeb fejn immorru. Dawn kienu tnejn mill-kummenti li studenti tas-sekondarja semmew waqt dialogu fuq postijiet ta' divertiment li seħħ bejnhom u l-Ministri Carmelo Abela u Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari Chris Saġus. Hija xi ħaġa li hija bbażata fuqna żgħażagħ u min irid jitkellem fuq xi ħaġa li wara kollox qed tirrigwarda lilu u f'dan il-każ qed tirrigwarda lilna żgħażagħ, lilna l-adolescenti. U għalhekk kienet tagħmel sens li aħna qegħdin nitkellmu l-esperjenza tagħna direttament biex wara kollox jittieħdu azzjonijiet fuq dak li konna qegħdin niddiskutu aħna. F'din il-laqgħa informali spikka li huma biss ftit minn dawk l-istudenti li ġieli frekwentaw Paċeville. Kif ukoll li l-belt iħossu li ġieli jkun perikolus minħabba każi ta' ġlied, vjolenza u abbuż mid-droga u l-alkoħol. Ħafna wkoll rew il-fatt li ma jkunux jafu fejn ħajmorru għaliex l-għażla taqa' dejjem fuq l-istess postijiet. Issa hawn ħafna postijiet ta' fejn tista' tiddeverti, gruppi reliġjużi, ambjentali, sportivi, hawn ħafna minn dawn it-tip ta' gruppijiet li wara kollox jgħinuna biex naqtaw mir-rutina maġġa ta' kuljum u jtuna divertiment ukoll. Aġenzija ta' posta li jirriklamaw għal Malta kollha mhux għall-lokalità tagħna biss. Noħolqu xi clubs sewwa ta' bejn l-età ta' 14 u sa 17 sena, sakemm inti tkun legali biex tidħol Paċeville u għax-xorb sewwa. Kemm clubs sewwa adattati għalina żgħażagħ fejn aħna nkun saw nieħdu gost u kemm diski. Għaldaqstant iż-żgħażagħ għaddew messaġġ sabiex ikun hemm klabs adattati għalihom. Id-deputati parlamentari qalu li nuqqas ta' postijiet ta' divertiment mhuwiex biss għaż-żgħażagħ iżda wkoll għall-adulti. B'hekk ħeġġew lill-investituri biex jikkunsidraw dan il-qasam. U ma qalu li se jaħdmu dwar dan għaliex hija responsabbiltà tal-politikant li jipprovdi dawn iż-żgħażagħ post sigur, edukattiv u ta' divertiment adegwat għalihom.